Dikjarazzjonijiet ta' Simon Busuttil dwar il-Pilatus sfumaw fix-xejn meta l-gazzetta Illum żvelat li kien l-eks Ministru Tonio Fenech l-ewwel nnegozja biex il-Pilatus jiġi Malta. Fl-arġimat Simon Busuttil prova jagħti l-impressjoni li l-Pilatus Ġabu Malta Joseph Muscat, anki jekk Prim Ministru ma jkollux jaqsam xejn ma' liċenzja ta' bank ġdid. Iżda minn barra li kien imgiddeb fuq hekk, issa irriżulta li kien Ministru ta' Gvern Nazzjonalista, l-ewwel li laqab ferħ l-interess ta' sejjeda li sadra ħassem min għad li jiftaħ bank f'Malta war li kienet jikkonsidra li jiftaħ il-Bank Pilatus fl-Awstrija. Tantu hekk li kien f'Lulju tal-2012 li Pilatus Bank għamel applikazzjoni li nfetaħ il-bank ġewwa pajjiżna wara li Fenech kien ħajru biex il-bank jiftaħ Malta bħala parti mill-pjan tal-Gvern Nazzjonalista li jsaħħaħ il-qasam tas-settur finanzjarju permezz tal-private banking. Infatti ħafna mill-kuntatti preliminari saru ma' ditti magħrufin fosthom KPMG u Kamilleri Prezzjożi Associates. Apparti kollox, anki l-membri tal-bord tal-bank kienu kollha nies li żgur mhux magħrufin bħal segwat jew simpatizzanti tal-Partit Laburista. Fil-fatt, l-ewwel każ kontra s-suppost whistleblower Russa sar mill-avukat Joe Giglio li mbagħad irrinunzja milli jirrappreżenta lill-istess bank. Tonio Fenech kien uża wkoll is-servizzi ta' Hanley & Partners, il-konċessjonarji tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment, li wkoll spiċċaw fil-mira tal-Partit Nazzjonalista wara li dawn ħadmu mal-gvern preżenti. Però Tonio Fenech kien ifaħħarhom bil-kbir.